It-tnej fil-għaxija, merħba, sinjuri, għal-program numru 103, Iva, 103. Għal-program botta u risposta, il-lejla ħankun qed immexxi s-sera tajjena fl-assenza tad direttur ma l-direttur illum ħajkun vesti oħra u dal-waqt ħanaraw, dal-waqt. Ġabitlu l-lak mid-dera dillum il-Mossa Kobra. Mela, kal-parnis isel minnkom il-lum ħajkonna program kemm xejn differenti tas-soltu kif qed tinnotaw. Għal da stan nistidnukom biex tibqaw marna madwar din is-sija u kwarti ġejja għas-ser ikollna ħafna materjal niddiskutu. U mhux biss. Kulħadd qed jgħidli l-lejla x'kien inti. Anka sħabi le, serħu raskom ma ħadd tlebda promotion imma illum aħna bħalma jgħidu l-Malti minn ma jbiddel xi qammel. L-innovazzjoni nemnu biha li tagħmel 103 programmi mhux ċajta, biss illum is-sur Antonell minna u nsellimlu bħalissa tiġa naf li għandu daħqa ta' vera fuq wiċċu sakemm ma ħassarulhomx bil-var, all right? Naħseb ġara xi ħaġa ġewwa San Siro jien. Imma għal dak u iktar ħalli fidej l-editura xkont qed jaġġornana u all right minn ġewwa Milan. Mhux qiegħed Milan le qiegħed hawn Malta magħna ma tifmuħu meta tkun tħobb timpassjoni kif iħobbhom Antonello il-logħba jisa l-highlight tal-ġimgħa ma tkunx titlifa. Allura Antonello naddilek il-linja x'taħseb? Ops semmu ħarġinna. Nsellilkom is-segwaċi tal-Kamra Sportiva merħba l-programm botta u risposta tal-lejla kif forsi qegħdin taraw bħalissa qiegħed ukoll b'sfond differenti dan il-xem għaddejja l-logħba bejn Inter u Torino. Karek forsi tippermetti li nagħti naqra aġġornament ħafif fuq il-logħba qabel xejn. Il-formazzjonijiet li bihom bdew il-logħba Inter u Torino għal Inter sommer bejn il-lasti Pavarda ċerbi u Bastoni difensuri. Dumfries, Sucic, Barella, Mkhitaryan u Di Marco il-midfielders, Thuram u Lautaro l-attakkanti fi skema 3-5-2. Torino jirrispondu b'4-3-3, Izrael bejn il-lasti, Lazzaro, Koko, Mazina u Biragi il-difensuri, Casadei, Ilkan u Ginentis il-midfielders, fil-waqt li fuq qudiem Ingolgo, Simeone u Vlasic. Inter li madwar dawn it-22 minuta li ila d-dija l-loba tista' tgħid li kellhom ħafna mill-kontroll tagħha f'idejha u fi 17 minuta Nerazzurri fetħu l-iskor permezz ta' Alessandro Bastoni minn corner wara daqqa ta' ras tad-difensur Taljan. Ibqgħu segwu l-programm il għaliex matul ser nkunu qegħdin ukoll naġġornawkom bl-aġġornamenti kollha li ser ikollna minn San Siro. Karl, fidejk biex tkun tista' tkompli l-programm tal-lejla. Mela, is-sorpriża kienet hawnhekk il-lejla ħankomplu bl-aġġornamenti minn ġewwa Mejazza u mela għal daqstant ringrazzja lil Antonello l-ewwel nista' l-fiduċja li fdal immexxi l-programm għax dan huwa qisu l-baby tiegħu ta' dan irid nirringrazzjah u napprezza. U apparti minn hekk mela qalmi issa l-editur il-propja nwarbu ftit u nitkellmu fuq l-ewwel parti li ħad titkellem fuq il-Joħalt Malta Premier League. It-tieni ġurnata fejn miegħi lejla għandi is-Sur Marx Kembri u kol għandi is-Sur Renato Vella. Mela, ħanibda bik Sur Vella. Buonasera lejla u grazzi tal-li preferejt naqat magħna. ħaġa Mustur Vella jiena. Kieku sur mhux qiegħed hawnhekk jiena Renat. Għandek saħtek Renato. Ejja ma minn is-sur imma. Minn is-sur. Importanti fid-dinja, u għajja. Jiena jgħidu li hawnhekk ċajta. Ħaġa proset ta' promotion tal-paga żejda li jettenna li ħaddi. Ċajta nara Għara li jħor, għadek ma issa nixbidilek saqajk, ħajkolli ċans. Ma taċċitu ma ta' joġbu kon id-dajjax. Grazzi l-waħħaġa tal-stadina, ma biexin narak ukoll l-ewwel darba tippreżenta l-programm inti, naf li ħabbi, naf li kapaċi u nawguralek li s-suċċess u dak li xtaqt qalbek forsi isir realtà kif kelli jiena wkoll kont fortunat li kont nagħmel programm ukoll ma' tim lokali u kien għalija il-baby tiegħu kien suċċess fuq jiena nitkellem speċjalment fuq it-tim tiegħi u anke fuq il-futbol lokali Malti. Futbol barrani nsegwiha ma nistax fanatiku bħalmu il-kapo tiegħek jiġifieri. Il-kapo ma jridx jaf. Moħħu Milan.
Imma dak għax hoppi murna fil-jieta, lilkom ma jidilkomx, imma jiena naf, ħanibda nikxmu. Hekk. Dak għad-divertiment imur, ħalli għalih, ma jħobbx jiddiverti. Mela, Billut. il-topics tal-lejla, mela ħanibdew bl-ewwel logħba. Stima Wanderers xejn mosta wieħed fejn naraw il-mosta jerku kontra x-xejra tal-lob. Zabbar St. Patrick, tnej ħajben jesnej fejn naraw 4 goals. Imma kien hemm spittaklu iżjed tal-problemi minħabba l-fatt li il-ħajben jesweġġalhom l-striker prolifiku Jurgen de Gabriele. Bil-Kirkara xej gżira United xej u impeccabli minn Clayton Fajella iżżomm fid-dro medjokri ta' minn goals il-Bil-Kirkara. Naraw ir-rebħa ta' Floriana fuq tal-xi Rainbows. Apparti minn hekk kumbatt Marsa Xlok spuntaw ukoll fuq Nashar Lions u ejja ħan nitkellmu mela daqsxej ħanaraw issa il-klassifika ġurnata mela fejn naraw li il-Forjana tiġa għandhom 6 punti, tgħid preludju bħal tas-sena l-oħra, kulħadd naħseb jiftakar ġara s-sena l-oħra li Florjana bdew jaqtaw quddiem. U mbagħad għandek it-timiet li ukoll dawn għalkemm m'għandhom xejn punti wara ġiex lobiet, ġifieri ħajkollna klassifika tiġa li bdiet ma ngħidux tiddefinixxi ruħha minn issa, imma ħajkollna ġifieri jien nemmen li dis-sena l-kampjonat ħajkun iktar challenge qawwi. Ir-reġija suppost kellhom itellgħuna l-grafika wkoll tal-klassifika mela. U l-klassifika mela taqra kif inhu ġej. Mela. Għandna Floriana 6 punti, Marsa Xlok 6 punti, Hibernians 4 punti, Mosta u Sliema 3 punti, Bil-Kirkara 2 punti, Ħamrun minn Loba għandhom punt, Tarxin minn żewġ lobiet għandhom punt, Valletta minn Loba għandhom punt, Zabbar u Gżira għandhom punt ukoll u fl-aħħar għandna lin-Naxxa Lions li ma għandhom l-ebda punt. Tgħid in-Naxxar ġew jkunu protagonisti billi jagħmlu r-rimonta bħal mamlu s-sena oħra, mela dan u iktar il-lejla mill-programm Botta u Risposta. Mark, ħanaddilek tkju tibdilna biftit introduzzjoni tiegħek, ħalli mbagħad naqleb nerġa' Renato ħajkellimna ftit fuq is-Sliema u mbagħad inti perswasna tkellimna fuq il-ħibs. Buonasera. Mela, l ħaġa li tajjeb lilkom il-koll, ngħid proset lil-kapo ta' dan l-esperiment jalla s-sallejla jennexxi u ngħid proset li l-ekka tal-fiduċja li wera fik biex kun tista' tmexxi dan il-programm. L-aħwa Pippo Bawdo mitzer koraska mhux ħan il-ħajjin. X'taħseb Renato? Issa niġi għal tieni ġurnata tal-kampjonat Malti. Li nista' ngħid issa ħadd mu qed jiġri b'ħadd. Jiġifieri huwa kampjonat fejn qed nara ħafna bilanċ, kampjonat fejn qed nara ammont ta' drojiet. Sfortunatament minn ġdid se jkolli nikkummenta din id-darba fuq il-pitch għax il-ground tal-ħibs mhux il-ground tal-mirakli, ġifieri logħba fuq logħba fuq logħba ukoll ma bdejx naraħ f'kundizzjoni mill-aqwa minkejja li lena naf kemm jieħdu ħsiebu, ġifieri please għaw ground soħra tipo is-Centenary Stadium forsi jibdew jintużaw ukoll għax li tiġi dipendenti fuq ground wieħed mhux ħaġa sabiħa. Issa, rigward il-klassifika, veru li l-Furjan għandhom 6 punti, muħan xejn mill-mertu la ta' ħattarxin u laqas ta' Naxxar li sissa kienu żewġ timijiet li labu kontrihom, biss però sarit nara il-Furjana meta jiġu ma' timijiet iktar ikkwotati jew pari passu tal-livell tagħhom. Mhix dik met ngħid x'qed ninqasim il-merti ta' dawn it-timijiet għax ċert li matul dan l-istaġun kemm in-Naxxar kif rajna fis-snin li moddija kapaċi huma għall-okkażjoni u nemmen li anka fis-snin iktar imoddija kif rajna Rainbows jkunu oppożizzjoni djenja għal kull tim fil-Premier kapaċi jkunu
din is-sena li forsi qed nara diżappunti u forsi stennejn iktar, forsi hemm ċertu ħtimijiet tipo Birkirkara, is-sliema li forsi stennejna li xi ħaġa iktar minnhom forsi is-sliema minħabba l-akkwisti li għamlu, l-Birkirkara minħabba li nafu li kienu kontendenti serji tal-kampjonat. Imma ma diġà il-laxkaw ftit. Il-ħibs tilfu l-ewwel punti staġjonali wkoll. Nispera li l-ħibs ma jkunx staġun ikkalpestat mill-injuries għax diġà hemm tlieta li mhumiex żgħar ġiex goalkeepers u Jurgen De Gabriele. Issa nistennew il-logħba tal-Ħamrun u l-Belt li konvint li settella ammont kbir ta' supporters u jalla ikun riklama l-futbol Malti. Mela, grazzi tajjeb ferm l-overview tiegħek Mark. Renato, ħalli fidejk mela, għejd li ftit fuq it-tim favorit tiegħek, is-stiema. Naqbel ħafna ma' Mark, fuq sima ma naqbilx għan dak il-verità li ma konċ qed nistenna xi ġubijiet, ifimni. Li qed nara fil-futbol Malti li qed idajjaqni jien li kull season jinbidlu mill-inqas seba' players. Meta ġib, seba' players. Ġodda. Anzi, mux Kemm joqogħdu? l-istaġun Renato. Skużi? L-istaġun f'Jannar. Għax anka f'Jannar jinbidlu għasepora minn season għal ieħor. Għalhekk qed ngħidlek Ma ħanħalli lek il-kelma biex ma ntelfekx. Nirrit ngħid jiena, pereżempju ġibna il-Luk Montebello. Ġibt il-Luk Montebello għallejn fuq il-bank. Ġibna l-Baġġo ma nafux. Minu da Baġġo u bdieħ. Mbaħ, kien mażżuriq u beda bieħ. Ifimni, da il-coach irid jarhom. Ġifieri bħala skwadra, hemm skwadra, imma irridu jiffunzjonaw. Meta tara pereżempju l-Majs qiegħed fuq il-bank, ukoll tgħid isma', oraj, ġibt il-Ċago minn floku. Imma Majs is-sena l-oħra kien qiegħed on top. Dak Steve Pizzani. Ġibna l-gowli għal Tumi li għandu esperjenza anka barra. Imma ħanidlek il-logħba intrebaħot intilef nisballi ngħidu. U jiena nemmen li s-siema orajt li ħabtilhom mal-lasti, mhux qed ngħid favur is-siema biex ma tifhmunix. Ħabtilhom mal-lasti li apparti mill-logħba darbtejn għal darba darbtejn. Imminti meta tara plejer qiegħed kważi barra mill-kaxxa kbira. Kur tagħmel sliding tackle, tagħmel penalty fl-aħħar 10 minuti. Fimni, dak jiena ngħid mija kulpa s-siema. Kieku għadu iżjed attenti u ma tax dak il-penalty, meta ġara ħafna affarijiet. Jitninsiex meta ikun faddal 10 minuti, jekk ma ħebċej minn taħt, il-coach jirid jara xa jagħmel. Biex f'10 minuti għall-inqas jieħu xi ħaġa. Ma naħsibx kien ħaqhom għarmin ġuri, biex qed tinneħħel minn merzu tal-Mosta, il-Mosta dejjem is-sorpriża tkun isneħħaw ħafna players, ġabu ħafna players. Imma s-siema rridu nirrealizzaw illi sakemm noqogħdu naqra dejjem qegħdin indum, il-bidu dejjem imbagħtu. Issa bħala klassifika u punti it-timijiet l-oħra l-istess ħassiem qegħdin nistgħu ngħidu Birkirkara bidlu ħafna players, il-Belt bidlu ħafna players, il-Hibs bidlu players ukoll. Nista' nidħol ftit fid-diskussjoni. Idħol mela għandu perjiex. Mela ħanejlek ara Renato. Is-stiema narhom xi ħaġa partikolari, tgħidli għala. Mela għandek coach bravissimu. Mhux qed innaqqas il-merti mill-coaches l-oħra, imma coach li jaf fil-Malta, jaf fit-timijiet, fil-Premier bnidem ta' suċċess, ġamel kellu bażi. U ma kellux bażi ħażina. Taqbel miegħi? Naqbel miegħek. Jiena għalija, skużani għax peress li kont tal-lim jien nħobb nitkellem bil-pawzi u ma nħobbx peress li naġġel. Jiena għalija l-ikbar akwist li għamlu stiema dis-sena Malta huma stiema. Jiena għalija li ħadu iċ-ċentrokampista Kroat tal-Ħamrun
is-sliema ma setawx immorru aħjar. X'taħseb fuq? Xi tgħidli? Pirsa. Il-pirsa, imma għanajder, għajn nitkellmu fuq pirsa, ġifieri jekk inti tgħid daqshekk tajjeb pirsa, għaliex ħallih jitlaq il-ħamru. Meta waħed mill-aħjar. Le, ħalilek x'kienet. Le, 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 le. Affarijiet Ħan nitkellmu finanzjarji, jew. in ġenerali. Le, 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 Pirsa. ara. Jiena kellek tgħidli Karl. Skużani, għax mid-dera ġara xi ħaġa oħra li ġa nsiru jew ġabu d-dottorino, jew skurjaw l-Inter. Inter għadhom kemm skurjaw it-tilgol ta' tnejn b'xejn, Marcos Thuram fil-35 minuta wara azzjoni mibnija wkoll mill-attak ta' Inter wara żewġ attakki li kellhom Torino, korner ta' li ġiddet minn Sommer u xut ta' Vlasic. 36 minuta lob, Inter xej, Inter tnej, Torino xej, il-linja tmur lura li Karl. Mela, xej insertat l-lejla, il-prova, Iva, kif ħafna wkoll. qed joħroġilna tliet fetħitu bomba. ċajta parti, mela. Għala, jiena kellek tgħid laqba plejer. Għala għajnejk. Renato, jiena issa ma nżomx mal-ħamru, ninżom mal-ħibs. Imma kellek tgħid li taqba plejer u ħudu u perswazda titfaw mal fejħa titfaw. Brillanti. Huwa pirsa. U ħadtu hintom. Issa kulħadd jaf x'kienet il-kwistjoni, ġifieri ifhimni, kwistjoni kienet element ta' talba u offerta u ta' stiema mid-dera l-offerta kienet kemm xejn ta' aħjar. Ġifieri u ma ħadtux bnidem kwalunkwe. Ġifieri jiena għalija fimni pirsa huwa apiċe għal-futbol Malti u perswas li fadallu ħafna xjoffri. Issa da kulħadd fid-dinja jkollu differenzi, jien mhux se noqgħod nidħol ifimni mertu ta' min jekk hux demertu, jekk hux impikaw, ma l-lum pirsa hija taslima men. Taslima ġifieri għalija jien għandhom u mela kellhom tiġà. Jien kellek tgħidli pereżempju kellek tissemmi li contender għal mal-ħaqra, nkunu ċari. U nerġa' sostnin, jien minix supporti tal-ħamrun. Imma nitħobb nitkellem Renato l-affarijiet kif huma. Mela, il-ħamru qegħdin dik leġ. Naqblu? Iva. Għandhom dik l-istaffa. Imma kellek imbattej li semmi tim għaw Malta li fl-opinjoni tiegħek issa dejjem minix guru ta' jew Silvan il-Magician. Ftit know-how li għandi fuq l-logħba. Kellek tgħidli min titfattini post ngħidlek baj fars liema. U jien naqbel ma' Karl fuq dan l-argument, qed intikom ċans tiżviluppaw l-argumenti tagħkom. Għax ma titfani s-lowel post mal-lowel. Le, minn il-ħamrun u mal-ħamrun u batu. Skużani, Renato, qed ngħidlek hekk, ġifieri. Nista' nitkellmu ma' ħattarxil, pereżempju, ħamru ma' ħattarxil, pereżempju, ma nafx. Mela, minuta. Ejja, Renato, m'intix. Ifimni, Pirsa huwa player tajjeb. Insist, dan għandu players ġodda miegħu. Qatt ma lab magħhom. it-tattika forsi li kien jilab mal-ħamrun, il-coach Paul Zammit, tieħ rol differenti. Il-players irridu jidraw da, ma ma stax f'ġistobiet jidraw, kanna tournament skorja. ħantijilek, di ħantijilek, ġiviri. Emmek u għatek, anka barra minn Malta sa' kem player jidra l-ambjent. Xofja, Veru, għam Malta bidere klapa, xuk inti ġoti la' Malta. Ħantijilek fuq, għaw kon naqbel. Għedin naqbel fuq kollox. Trissa u għatek kbir. Jġobni ħafna, jġobni. Imma il-distribuzzjoni tal-players għandu $1 ġdijtu għol fuq l-linja. Għarajt. Naħal oħra għandu l-Edim Madrofen, issa stabilsta ruħu għatem murtajja, imma għem daw jidraw il-ċurċin. U jibdew jiffoġġaw. Għati t-għedni, għedni, ma tistax t-ġuddika il-persa li u għalla-forja jisu il-messi taħna. Għarajt, ħajlab mal-ewel u ħajiffoġġjona. Għaxa kinti għaka plut, sa' l-oħra, ħafna transijiet, darba ħabtu t-nej mal-last. Għiri, l-lobba kol plut l-lobba sħiħa. Meta s-siġi li uħor, wara 70 minuta kienet jgħalaw. Għiri, inti tittara l-coach u koll, il-fizika tal-pers li għandu
U Mela. jifilħu. Il-pożizzjoni li jrid għax jekk inti telab 4-3-3 mod, jekk inti telab 3-5-2 mod ieħor, u kif ġilbow l-aħħar 10 minuti. Ifimni, li jara x'jagħmel biex ibiddel kollox biex għall-laqqas jipprova jieħu punti ma ifimni. Imma mbagħad hemmhekk toħroġ il-bravura tal-coach hu. Imma mhux dejjem jirnexxielek. Le, Daħal substituti skuralek mal-ewwel. nagħmlu hekk. Aħna nibdew mela naqdu l-jigsaw puzzle għandek aptit? Mela, jiena lija Paolo Zammit, one of the top coaches ta' Malta, 8.5 il-fuq. Naqblu. X'taħseb? Naqbel ħafna wkoll. Mela, Rosa ta' meta ngħidu Rosa ġifieri L-squadra. l-iskwadra ta' Sliema. Jien inti 8. Naqblu wkoll. Orrejt ejja. Jien naqbel. Issa, li naqbel miegħek ukoll hija di, hemmhekk ġbit li argument tal-ġen u l-argument huwa daw it takes time. U hawnhekk naqbel miegħek fuq il-punt validissimu li għamilt. U li da mhux jgħod tal-Malta, imma jgħod tal-Italja, l-Spanja, l-Franza, l-Ingilterra. Isek, m'hemmx dik il-dib bħal meta jena għandi 47, inti naħseb xi ħarir ikbar minni u ma markizar. Jien tox tinkwieta. Jien niftakar kien ikollok. Jien niftakar il-ħibs ta' Talbot. Kien ikollok dak it-tim. Ikun nukleat, ikun iġġeljat li tiflaħ tagħmel 4-5 snin terbaħ bih. Bħalma kienu pereżempju il-belt tas-Sittazzi. Jien għalija wieħed mill-aqwa timijiet li rat Malta kien il-belt tas-Sittazzi. U mela li jaħfirlu ħan semmilek xi ħaġa biex tieħu pjaċir intu kollha xina ġust. Mela Sliema ta' Messina Ferrante ma kienx fihom gost. Niftakar Roger Walker. Roberta Rigo. U ta' Roberta Rigo wkoll, ġifieri. Maħna tal-kampjonat. Isna ħna il-futbol modern taqblu miegħi mela naħseb ħa naqblu punti ieħor ukoll f'din diskussjoni. Il-futbol modern tant sar qisu bħal affarijiet l-oħra fid-dinja. Wash and go. Qed tifhmu? M'hemmx qisu dik l-appartenenza. Pereżempju jekk għandna tovella ikun Sliema jtuħ 50 lira kien jifraħ. Illum imma Karl Parnis li qiegħed mal-ħibs kif jiġu l-belt ituħ 100 euro jitlaq. Qed tifhimni x'qed ngħid? Jiena li dejjaqni li għandek 8 barranin pereżempju. Naqbel miegħek. Naqbel miegħek għax mhux qed jingħata spazju lil Malti. Għandek li ta' fuq il-bank. Inqas li tista' tbiddel barrani ma' barrani jiġifieri inti il-ħamrun jekk naraw il-ħamrun tliet players biss għandhom Malti. Minnhom il-bowler. Jiġifieri m'hemmx fejn tażżewġ Finbong u Rajka Miżuri. Jiġifieri m'għandekx fejn tażel. Ħankun sinċir miegħek. Is-sima li għandhom sorry, Le, anzi. Ħan nitkellem naqra żgħira mhux għandhom. Le, mexxi anzi. Nuklu ta' players tas-sima. Għal-Majs, Steve Pesani, Jean Borch, Luke Montebello, li dawn qegħdin fit-tim nazzjonali Malti. Differenti minnaħa tal-ħamrun meta daw għandek minn players internazzjonali l-abulaw l-oħra. Jina oġobni n-nukleo, anka meta ġi in-woko integra mal-ewwel ma' Jean Borch. Mux ovvja, jekk inkollu jitkellmu, Luke Montebello integra mal-ewwel, Eddie McGovern integra mal-ewwel, Steve Pesani integra mal-ewwel, anzi, ifittxu xulxin daw. Il-barranin ukoll għandek il-Brażiljani. Li wkoll jiftehmu ma' xulxin. Juri, tittara mbagħad imma fil-ground kif inhi il-logħba u xi jrid Paul Zammit minn għandu. Għax Paul Zammit huwa strikt ħafna wkoll jiena qattajt sena assistant kif manager magħhom u kont nisimgħu ġifieri rabja u dana qatt mu kuntent. Għadak tilbaħ xrab xejn ukoll jgħidlek stajna rbaħ ma ħadnax. Le, naqbel, le, ħares. Fis-sens li inti għandek in-nuklu tat-tim, ma jrid jiffunzjona t-tim. Li hija xi ħaġa diffiċli wkoll. it-temperatura jiena ma nafx minn ma rridx nidħol fiha laqqas ta' min irid jagħmel il-lik fis-sajf. Jiġifieri. Mark semma fil-bidu il-ground meta dan
il-ground ta' taqa li kien kondannat u labna u fih. Kellha b'ħames sommit ground tal-ħibs. Għandi rispett kbir lejn il-ħibs, ġifieri jiena mirraħa ġdid, niftehmu Vera, sewwa. mela ħaġġejt inti. Hija mela kolli mirraħa ġdid. Vera, li ma parti. Mi fejn Nietzsche. Mela, mela viċinti. Sacred Heart. Tajjeb. Fimni, ġifieri il-grounds qegħdin neqsin minnhom. Is-Centenary nemmen li għandhom jużaw. U kellhom jużaw dal-weekend. U jekk trid nista' nallaċċja xi ħaġa, qed ninsemmu di problema ta' grounds kif qed tgħid inti. U jekk trid tagħmel il-lik fis-sajf, il-lik mhux ħatamlu fil-5 ta' wara nofsinhar, sakemm ma tixtoqtu lill-plejers, bil-fors minn wara d-disa, ġi ħad tikber il-problema fl-opinjoni mija tiegħi. Skużawni Torta Karl, Mela. ħin il-mistiq Ġarator. ġewwa San Siro Inter 2 Torino xej logħba l-istaġ kienet tista' teknet iddominata mit-tim ta' Christian Kivu fejn anki reġgħu ġew viċili jiskurjaw permezz ta' daqqa ta' staċerbi minn corner, plejer kollet jilab tajb ħafna u il-midfielder Kroat Sucic, bissa anki Torino kellhom iċ-ċansijiet tagħhom fejn Vlačić kellu wkoll xuttijiet li ġew mill-goalkeeper interista Sommer. Ħin tal-mistrem minn ġewwa l-Meazza, Inter 2, Torino xej, il-linja l-ura lilek Karl. Mela dek kontestaw Toni Torin. Aw, jien taf nemmen minħabba l-iskaramanzija tiegħu x'taħseb Renato. Fuq tal-lejla meta l-Inter ħajlabu tnej, ngħidlek jien nippreżenta. Hemm inti Karl. Għandek paga. Taċċettax. Diktar kien kunu l-Roma fuq quddiem. Jixtieq naqbad naqa' fuq il-ground, speċjalment fuq il-ground nazzjonali. Nista' nallaċċa punt Renato qalbi. Ma dali qed tgħidu hekk ma importax. Mela l-bieraħ qed nara l-logħba ħibs sewwa kontra St. Patrick's. Fil-pront qed kont qiegħed VIP ġifieri stand, fil-pront nisma' siq tfaqqa. Kienet siq Jurgen de Gabriele. Fil-fatt Mark għamel aċċenn li l-ħibs qed ikollha ħafna injuries. Jista' jkun dik l-injury ġiet skaturita minħabba nuqqas ta' grounds tajjeb? Inħalli fidejkom għad-diskussjoni. Qabel nirrispondi nixtieq ngħid. Le, tal-grounds għandek element. Fuq ta' għali. Jekk ġie kondannat mill-UEFA biex ma jilabux il-ħamrun jemmi. Għalfej labna futbol Malti jemmi. Biex nkompru nkisruħ. Issa, il-ground, ifimni, għet issa t-tweġba kull-imkien, mux bil-forsa kun fattur tal-ground. Qabel kienu jgħalgru ħafna fuq il-Centenary. Għakma rikilab bil-Centenary, u għal bil-truk xejba. Ifimni, da inġeri, tiġri kull-imkien. Taqal iġrat inġeri, semmi l-David Karabot. Tiftakru l-David Karabot, meta għala saħ, mux il-għam nazjonali, kien perfett il-għam nazjonali. Ma nistax nejdu fuq il-ground. Jekk inti plejer tajjeb, jekk inti plejer tajjeb, inti kunu kien tilab, inti kunu fuq il-ġebel, kien niftakarhom, għaxin għandi 61, mux 47, all right? Anke hemm lajtu tarramel użrar. Imma jiena 61 għandu mux 47, naqra. Tiftakar Open Empire Stadium inti Għalek qed ngħidlek. Għalek qed tgħid. Renato. Jiġifieri, meta kienu jiġu l-Ġermanja, xorta kienu jirpunna, meta jiġu timijiet oħra, xorta kienu jirpunna. Renato, skużani kultant qed nidħollok sliding tackle fuq l-intervent tiegħek. Nispera minix inkun passas imma tant qed tgħid affarijiet bis-sens li issa nkun irid nibni fuqhom. Pereżempju bħal di tal-grounds. Għandek raġun, mhux biex bieħ ta' jekk tintefad bieħ ir-raġun għandek fuq dis il-miljonarju. Għax l-infrastruttura dik li hi. Inna biex nirranġaw l-infrastruttura għallu ħajibnu ground ieħor, u ħajranġaw ta' għallu ħajamlu clubs man-nies, hemm il-ħamrun jistgħu jiżviluppaw aħjar ukoll basta jirranġaw id-dawl, il-ground tal-ħibs jista' jagħmlu stand ukoll faċċata. Alright, u jkun tajjeb, il-maintenance. Nżidu dal-ground tal-ħibsa li perfett. Imma fimni, ikollok klobbi, per esempio, anka nazjonalisti, għafemmek, ikollok, fimni, inti semmejt, per esempio, semmejna il-beltu bil-kirkara. Alright, kieku labna
kif kelmu fil-ħibs, il-belt kien jieħdu sajd u biex kien joqgħod fattata u bil-kontra. Right? Ejwa, Kun rajt nisbaħ. x'inti tgħid. Jiena Imma kun kemm nisbaħ għandna il-logħba. Ren, imma kemm għandna qalbi okkoż, issa nitkellmu dritt. Aw Malta sfortunatament. Jiena nħobb nitkellem dak li hu. Biex tara daqsxejn nies fit-tajjeb u fil-ħażin. Il-belt biss. M'hawnx tim ieħor. Ħanejdlek. Ma Minuta. tistax tgħid imma ta' Le, fit-tajjeb. U le, x'ma tistax tgħid. Il-belt fil-ħażin. Fil-ħażin kienu naqsu. kienu, u għajja, ma dejjem iġibu n-nies il-belt. Xogħol ta' tello n-nies ta' Imma xorta naqsu. Iva, Il-percentaġġ Naqsu, imma x'differenza jien niftakarni. Kont imur ma' missieri meta l-ħibs kien hemm dak iż-żmien ta' perjodu li konna ħanaqgħu il-ħibs. Insemmilek in-nies wieħed u wieħed. Jekk konna nkunu 12 ta' konna nkunu ħafna. U l-istess stiema. Bil-kirkara le, bil-kirkara nies iġibu n-nies. Il-ħamru iġibu n-nies. Il-Furjana meta jkunu hemm iġibu n-nies. Imma inti titqis ħaġa oħra wkoll id-demografija. Għandek il-belt min iżomm minna u min iżomm minna. Mela l-belt qegħdin hemm. Dik kif tkellimt jiena fuq il-kwistjoni tal-ħamrun bħala tim bħalissa fil-mument. Il-ħamrun ħadd ma jagħmilhom sejfhom nierhom. Hija realtà. Bħala supporters. Le, bħala tim. Fimni, sa naraw. Issa. Umbat għandek, is-supporters għandek imbagħad għandek il-belt. Liex li xi dejjem qegħdin hemm. Imma il-percentaġġ nerġa' ngħidlek titqisa. Ejwa, le, imma smani. Ibqa' ċert, jekk ħajlabu ma rridx insemmi tim partikolari, jekk ħajlabu bil-marrat kontra il-belt, ibqa' ċert li 50% tal-belt ma jitilgħux. Imma insomma ta' Qed nsemmu da. Imma ħanejdlek anke jiena jekk hemm il-belt pubbliku ukoll ħanitla'. Affarijiet interessanti, issa inżomm mal-belt, inżomm mal-belt. Le naqbel x'qed tgħid. Jien m'għandhom. Imma mbagħad Federico, ma tara l-marrat kontra bil-ġemma. Dak li jkun rajna logħba tis-sena wara tal-belt kemm kien hemm nies kont toddhom 25 ruħ, 50 kollox. Jon stejġem nazzjonali ta' għali, għalix, għax il-partita ma kienieċ interessanti. Inti tittieħu li hemm il-percentaġġ. Dik kara, waħed mit-timijiet li jtellaw, u ma stess għandhom stessa, 25,000 warajkom. Meta bdew bil-kara, imajnaw, il-percentaġġ tagħhom. Dik hija normali, ma f'kull tim. Imma tidher inqas u hemm min tidher iktar. Mela Renato, qed nieħu laqas temmen miegħek nad-disada parla. Għax qed nieħu pjaċir. Le, u kultant għax qed niddejjaq. Tkomplu fil-VIP area, sakal. Isni b'sejjetà, nagħmel exciting għax tanti kollok argumenti tajjeb, nipprova xogħol jien dejjem hekk kien, nipprova nespandi. Mela, il-ħamis li ġej, m'hemmx għalfejn ngħidilkom bħala dilettanti Maltin ħanibda ftit fuqek, Mark. Taf tinkiteb l-istorja. Ekku. U tgħidu li biex ħireġ. Jiġifieri nhar il-ħamis hemm il-ħamrun mal-RFS. Il-ħamrun rebħu l-ewwel lek. U xejn. Issa, x'taħsbu? Ifimni, il-logħba li Mark wara Renato, wara nitkellem jien u mbagħad ngħaddu biex nagħlqu l-ewwel parti tal-programm. Prosit imma qed ngħidilkom vera qed pjaċira xirħin laqas qed naraħ. Rigward il-biċċa xogħol tal-ħamrun, mhux ħadkun għalkemm rebħu xejn, mhux ħadkun xi ħaġa faċli ġol Latvja, ġifieri mhux qed ngħid li hija impossibbli, imma daw issa ħajoħorġu ġifieri. Mela, mid-dera Mark għandu problema teknika, Renato. ħalli fidejk, x'taħseb fuq ħamrun RFS? Efimni, kif kienet jgħid Mark fil-bidu illi l-logħba tal-Latvja ħatkun differenti. Normalment meta tim jilgħab awejlu l-logħba joqgħod attent kemm jista' jkun li ma jaqlax ħafna goals. Jista' jkun jirbaħ ovvjament dejjem titterbaħ, imma jista' jkun jew iġib għadru l-logħba, jew kellha jitlef biskor minimu. Efimma, il-ħamrun naħseb li għandu potenzjal, imma xorta nemmen li tim li ieħor issa huma l-okkażjoni
ovvjament daw ħajlhom ikollhom is-support tagħhom. Nispera u nixtieq li s-supporters ta' Ħamrun ukoll imorru jaraw li t-tim jilab ukoll għax is-support jiena li nemmen ħafna bih. Jiġri kif edna fil-bidu, fit-tejjeb u fil-ħażin, fil-maltemp u fil-bnazzi, imma xorta ħatkun dik il-logħba li naqa' diffiċli. Ħanejt xi ħaġa wkoll li ħadd il-Ħamrun ħajkun l-ewwel tim li jekk jgħadda l-gruppi. U nixtieq ngħidlek daw kulħadd isemmiha affarijiet u għandhom raġun isemmuha, imma jiena qed nitkellem fuq is-snin ta' qabel. Is-snin ta' qabel kenniex din l-okkażjoni li aħna nilagħbu ma' dak il-pajjiż iż-żgħar ta' dasna. Aħna ġieli ġew il-Juventus nilagħbu magħhom, ġew l-Inter nilagħbu magħhom. Real Madrid, Manchester United, Red Star Belgrade, meta l-Jugoslavja kienet Jugoslavja. Ġew West Ham u Bikrikara. Imbierek ħataqlaħ ħieli. Ija, xina. Nafed niċċajta miegħek. Issa li ma jien dak li kollu l-istamperija jiena l-verità ngħid. Jiena anke kontra xima ngħid tal-vorja fissat fuq, ma hekk kien hemm bżonn ngħid kontra xima. Ara, jien pereżempju jien ħaġa li jiena trabbejt fid-disciplina. U għal daqshekk nirringrazzja l-ommi u l-missieri trajt raġel. It-tifel tiegħi forsi smajtni jew ġistarana u tkellimna. It-tifel tiegħi fil-futbol ukoll. Għad għandu 11 sena, imma għaddej. Jgħid li huwa għaddej hemm titteqiva ngħidlu. U għalhekk ħabbjaċi li l-ewwel semmejtu l-argument ta' Pawlu Zammit inti ħalli lejlek kif jkun qed jara l-programm it-tifel ngħidlu tara mhux jinbiss ngħidlek. Aħna il-problema saret dillum. U għu ħataqbel miegħi inti. ċerti nies kritika ma jaħduwiex. Meta l-kritika hija dugwa, hija manna, min ħobbok jikkritikak, meta taqbel miegħi. Naqbel miegħek ħafna wkoll. Ma kritika kritika pożittiva, Dejjem. Jiġri jekk nagħmel argument għatlek fuq Brisha li għadu ma qatx affarijiet, tajtek ir-raġuni għalfej. U Brisha xi tittaralu. Titta t-spiegazzjoni. Issa, l-spiegazzjoni, kif semmejt il-pożammit, issa jkun li il-dan il-plejer taħ rwol differenti. Għadu ma qatx sewwa u l-plejers sħabu għadu ma qatx moħħ. Minti li tikkritika, li tgħid kontra jilli ngħid kontra il-ground nazzjonali, il-dispeċini, illi ma setgħux il-Ħamrun, itellgħu iktar nies biex ikun hemm iktar spettaklu. Id-dispeċini wkoll li ħallew nisbarra għal-belt, għalabu kontra Bikrikara, għax il-ground għallu mimli. Meta ma fetħux naqra il-bejt, jina kritika pozittivament. Right? Issa, jekk il-ground ma kienx tajjeb, ma nafx għalfejn għabudu fija. Right? U tilab 5 lobbiet fil-ground tal-ħibs. Nirringrazzjaw li ma milxiex xita. Mela, Aziz Renato. Aziz. ħadd pjaċir ħafna jitkellem miegħek, grazzi tal-intervent tiegħek. Iffaċilitajt l-ħajti għax ħadd pjaċir. Anka kull punt. Nelef, ħalilek jiena waħda mill-iktar paraboli ta' ġobni ta' Kristu li fejja 10, ma wieħed għal grazzi. U jindak inti bta' bniedem. Jekk inti żbalja darba, mhux se ngħidlek inti ħażin hekk żbaljat fuq darba, mek tagħmel li 10 tajbin, ngħidlek 10 tajbin. Mhux hekk biex inkunu ġusti għall-kritika, ħadd pjaċir ħafna nitkellem miegħek. Mela. Jiena Karl, meta l-Antolello ngħidlu, grazzi tal-li tistedinni, jiena kważi dejjem ikun available sa pensjonanti. Napprezza immens perswas. Futbol Malti nixtiequ ikun iktar aħjar mill-futbol Taljan, Ingliż u Ġermaniż u kollox. U nixtieq u ħanerġa' nsemmi r-reġija biex meta dan inkunu ħanitkellmu fuq il-punt, semmej punt kardinali għalija u għalbi ħafna fuq il-numru ta' Maltin fit-tim imma il-ħin ġerabina. Grazzi Renato, din mustaqqol aħħar darba ħanaddu għal momenti ta' pubbliċità. Intom li ħadd segwu għamlunna pjaċir. Segwu ma ġdaw jenu lejna, xinkella ma nkunux nistgħu nimxu. Grazzi u għal-issa fit-tieni parti. Il-letta Renato naraw. Jak ukoll, lilkom ukoll. Grazzi.
L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilgħab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com, dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Buonasera per la seconda parte. Mela, ċajta parti qed inkellimkom bit-Taljana x'miegħi qed taraw tliet uċuħ li huma sinonimi mal-futbol Taljan. Mela, illejla issa ħankomplu din il-parti tat-tieni programm fuq il-programm tagħna, il-programm li joħroġ mill-Kamra Sportiva, il-programm li għandek issegwi kull nhar ta' tnejn, botta u risposta miegħi ingħaqdu il-ħabib tagħna Roberto De Brincat, Joseph Magri, imma erġajna qed naraw l-editur. X'ġabilna San Siro ġabu Drotturin, kemm jixtiequ għaw tli għaw tnej, għaw teċ kemm jgħidu pjaċir kieku kemm jgħidu, jekk isruħ screen. Fidejk Antonello. Mela, 47 minuta l-għab it-tini ta' sima ta' kem tibda issa Inter 2 Torino xejn ma kellna ebda bidla naraw direzzjoni min-naħa ta' Torino. Ingonge, Bastoni jitfa f'korner. Tista' tkomplu diskussjoni intom għal-issa l-35 minuta nħedġukom biex tibqu seguna. Jiena nerġa' nidħol jekk ikun hemm xi aġġornament minn ġewwa San Siro. Kajt fidejk. Sur direttur, nitolbok terġa' tidħol magħna f'kas li Zapata jiskurja l-wieħed ħalli jkolli iktar punti fil-fan ta' kalċo. Infakkarkom ukoll li aħna tal-programm Botta u Risposta għandna il-fan ta' kalċo min jixtieq jidħol fih napprezza u aħna iktar ma nkunu iktar ħjar. Mela, Age before beauty? Min fejn nibda? Qed titħares li blikra Roberto. Albert, buonasera, merħba lura. Mela. Ħanibdew u ħanibda bl-ewwel domanda lik. Roberto, irni xi kumment ġenerali fuq is-serja
25 26 u wara l-istess ħanejt il-Joseph Magri. Fidejk Bert. L-ewwel qed insellem lilek il-Joseph, l-Antonello u Sellim. lil dawk kollha li tisegwuna. Niskuża ruħi tal-ġimgħa l-oħra li ma stajtx nieħu sehem minħabba problema personali, però llum ġejt lura magħkom. Finni dal-weekend dejna s-serja wara ovvjament li għamilna sajf nisimgħu naqraw aħbarijiet il-ħin kollu dwar transfers. Kenna l-ewwel set tal-obiet u jiddispjaċini għal-ħabib tiegħi Joseph, però sissa l-ikbar sorpriża ovvjament kienet it-telfa ta' Milan ġo San Siro kontra Cremonese. Il-portali ħanibdew mid-dera u vera botta u risposta ġejja. ħanibdew b'Aċċugina, kif jgħidulu t-Taljani l-Allegri, Aċċugina jerġa' jagħmilha. Jiena naħseb li il-Milan u llum segwejt il-podcast li għamel Alfredo Pedula fej għal kummentaj ħafna li il-Milan jidher għal kemm ġabu l-tare biex imexxi transfer market mill-lider il-transfer market tal-Milan timexxi x'intermedjarju. Għax Allegri talab ċertu players, l-ewwel wieħed Vlahovic, però mill-lider dal-intermedjarju iktar jinteressaħ il-commission li ħajdaħħalu mill-bżonnijiet li qed jitlob il-coach. U naħseb li dawn huma affarijiet li ovvjament jiġġielek tirrifletti kemm il-futbol sar business u madux sport fej il-coach għandu l-aħħar kelma fil-players li ġabu. Biex inħalli fit il-Milan on the side, ovvjament ħan ikkommenta fuq il-Juventus, bidu pozittiv mill-aspett ta' riżultat. Bħala wirja naħseb li jatfadal ħafna u ħafna xi jsir. Onestament, meta kontinni ma nara l-obasija tal-Juventus ma nafx kemm, il-biraħ rajta kollha. Xin fl-ewwel ħaf u anka fil-bidu tat-tieni ħaf dejt nara plejer bħal Yildiz li letteralment bida jilab left wing back ma stajt nifhem assolutament xejn. U fil-fatt il-gols tal-Juventus waslu minn saqaf. Yildiz bħal kont se jsaw fl-aħħar mill-aħħar huwa plejer li kemm jista' jkun tiżommu viċin il-kaxxa avversarja u mhux titfgħu mal-linja. U naħseb Tudor din hija xi ħaġa li Skużani Roberto, skużani ħajkolli ninterrompik 51 minuta lob Inter 3 Torino xej Lautaro Martinez jiftaħ il-kont għal dan l-istaġun. Inter 3 Torino xej li netmulu għalik Roberto. biex inkompli ma' Antonello żball Daħal issu l-McLaren, fid-difiża ta' Torino. Lautaro Martinez jagħmel l-iskorti ta' bxej u jiena nirringrazzjah għax ħankompli navvanza fil-fan ta' kalċo permezz ta' dat-tielet gowl ta' Lautaro Martinez. Jiġifieri għal kull den iħudu bġid kif jgħid il-Malti. Kont qed ngħid fuq il-Juventus, jiġifieri naħseb il-Juventus għatfadal ħafna xi jaħdmu għatfadal jekk jista' jkun possibbli wkoll jakkwistaw xi plejers oħra x'naħseb hemm nuqqasijiet evidenti fit-tim. Punt pozittiv kien ir-ritorn ta' Bremer, ovvjament, li ta' spinta lid difiża però għatfadal ħafna xi jsiru naħseb il-Juventus sissa għad m'għandhomx il-potenzjal biex ikunu wieħed mill-isfidanti ewlenin għar-rett tal-kampjonat. Għar-rett tal-kampjonat naħseb li ħajja jkun hemm Napoli li għamlu kampanja akwisti mill-aktar interessanti. Għalkemm forsi għadhom il-bot mill-aqwa forma tagħhom, però tiġaw rew li huma tim organizzat, tim bilanċjat, dixxiplinat, għalkemm ovvjament għandhom in-nuqqas ta' Lukaku fuq quddiem, però ovvjament għandhom il-materjal biex ikunu wieħed mill-isfidanti għar-rebb tal-kampjonat. Roma nħalli fidejk Karl, però ovvjament il-fattur Gasperini diġà beda jħalli l-effett tiegħu. Naħseb li dis-sena biex nħalli spazju għalikom biex tikkummentaw. Il-kampjonat ħajkun maqsum fi tlet partijiet. Ħajkun hemm dawk it-timijiet li ħajċċellenġew għar-rebb tal-kampjonat, ħajkun hemm dawk it-timijiet li ħajċċellenġew għall-post fl-Ewropa
Mbagħad ħajkun hemm 5-6 li naħseb li ħajkunu maqtuwa fil-ġlieda kontra relegazzjoni. Ejdli, dal-waqt nadilek il-dak ma' għax naf li qed tiskalpita, kellek tiddefini malaj Roberto, tal-axħar l-axħar ġiex kummenti. Il-min titfama ta' fuq, il-min titfama tisfel. Lele, jiena naħseb li ovvjament Napoli u Inter ħajkunu challengers, forsi b'element ta' sorpriża ngħid li Roma sissa huma l-iktar tim li jista' forsi jagħti xi daqqa ta' sfida lil dawn iż-żewġ timijiet u forsi jekk il-Juventus jagħmlu xi akkwisti forsi jkunu mal-ewwel erba'. Għal post fl-Ewropa, Atalanta, Fiorentina, Milan, Bologna, Lazio, fl-opinjoni tiegħi ħajkunu tim minn naħa isfel tal-klassifika, ma nazzarda ngħid li dis-sena ikollhom problemi u jispiċċaw fiż-żona ta' relegazzjoni bil-materjal li għandhom fl-iskwadra anka peress li ma setgħux joperaw fit-transfer market. Nara il-Parma rajthom batuti, ovvjament neħħew l-iktar players ta' valur li kellhom u ma ġewx replaced, għandhom coach li huwa l-ewwel esperjenza tiegħu jmexxi tim kbir, jiġifieri da bla esperjenza wkoll. Il-bieraħ labu logħba letteralment katenat ċopur, jiġifieri naħseb huma limitati ħafna. Għandek Lecce li naħseb li huma limitati, nefew l-aqwa striker li kellhom. Hemm ċertu timijiet li naħseb li ħajkunu batuti. Naħseb waħda mis-sorpriżi li ħaterġa' tkun hemm dal-istaġun ħajkunu Como. Como naħseb din is-sena ma nieħu xejn bi kbir li jkunu l-Atalanta li kienu fl-aħħar snin. Għax naħseb li operaw tajjeb ħafna fit-transfer market, qed jagħmlu kontinwazzjoni ta' dak li kellhom l-istaġun li għadda, u naħseb li dis-sena jirnexxielhom jagħmluha u jiksbu post fl-Ewropa. Mela, grazzi, nuhu pjaċir nisimek bħal dejjem, Roberto, għax nuhu pjaċir anka nitgħallem mill-insight tiegħek tal-futbol. Mela, inħalluk tieħu nifs bil-kwiet u ngħaddu għal vedovo tas-sigarru, il-ħabib tagħna Magri. Nsemmilkom merħba lura Karl, merħba lura Roberto. Grazzi Antonello tal-li tajtna l-ċosa noħra. Onestament, it-tnejn li jintover ħalin iktar minni u bil-raġun. Onestament, naħseb kemm Juventus u kemm Roma biex nibdek kellhom fejn ukoll ikabru l-iskor. Speċjalment naħseb bil-ftit li rajta Roma ma nafx jekk biex ma jsieħ bikar labu bis ma Skorupski għax biġab ġiex saves pjuttost tajjeb. Kellhom imma darba minnhom, ħabtu darba l-lasta. Ejwa Karl, però Roma għaddu jiddominaw iktar. Juventus l-istess, Inter qed jilagħbu tajjeb, jiġifieri ħanitkellem fuq Milan naħseb is-sibt li ġara t-tort ħanati 50% is-Soċjetà u 50% l-Allegri. Mela ħanibdew bl-affarijiet tal-Allegri. Mela l-ewwel nett fuq Ricci, rab kważi l-friendlies kollha u ta' performance tajba. Naslu għall-ewwel logħba tas-serja u ma nibdiex. Mossa li ma stax nifhimha jien biex bdejt il-Modric kont daħlu fl-aħħar 20 minuta. Is-sarħila li forsi ma labx ħażin u kellu ċans fjanka jiskurja, però naħseb kont nibda Ricci. Jiġġielet iktar fast. Erġajna rajna wkoll affarijiet pass l-oħra taħwit fid-difiża, speċjalment l-ewwel gowl. Ola bir-ras waħdu. Ola bir-ras waħdu l-iskurja l-ewwel wieħed. Ħan interrompik minn ħansaqsik mistoqsija, right? Mela ħattu lil Ricci, ħattu lil Ġaxari, ankom il-Fofana, ankom il-Musa. Kelkom xtambuħ il-Modric u rispetta. Naħseb ħanejklek, sena. Minuta Roberto, ħanejklek, jiena li għanna xnambuħ, mela l-ewwel net kif qed tajjeb 39 sena u da ma jiflaħx forsi iktar minn 20 minuta, però naħseb fid-dressing room ta' Milan kien hemm bżonn plejer ta' esperjenza li forsi kapaċi jaqgħad id-dressing room. Jiena naħseb dak huwa l-anewlin li ġie Modric. Le, jiena ħanejdlek, jiena naħseb li rridu jużaw il-profile tiegħu biex jippruvaw għajmu anka l-supporters u jagħtu ċertu livell ta' entużjażmu, però on paper
Jiena b'kull rispett, kieku l-klab li nżomm miegħu jien mara l-Modric kont ngħid mis-sejna l-qiegħ. Alright? Meta l-Juventus nefqu 100 miljun biex ġabu Ronaldo li kellu 33 sena wkoll ma qabilx magħhom. Aħseb wara tmur għal plejer li għandu 39 sena. Ġieħ il-Bambi. Alright? Mela għandek timijiet bħal Barcellona, alright, u Paris Saint-Germain jilabulek tfal ta' 16 sena. U klabb glorjus bħal Milan imur għal plejer ta' 39 sena. Il-futbol taljan mhux tab xejn li ma jistax jħurruh. Fimni. Għax dawn huma deċiżjoni strateġiċi li ma jagħmlu sens. Il-futbol taljan mar kompletament l-oppost ta' kif kien fil-passat. Fil-passat kellek il-plejers meta jalqu 33-34 jitilqu mill-Italja u jmorru julek jilabulek l-Ingilterra jew Spanja, rajt biex jalqu l-karriera tagħhom. U llum sar bil-kontra, llum il-plejers imorru l-Italja fl-aħħar tal-karriera tagħhom. U dawn huma affarijiet jiena b'kull rispett ġibdej il-Milan, però kieku jien supporter tal-Milan, Modric ngħidlu thank you, u inti issa ġejjaw biex tirtira mhux biex tilab magħna, m'għandniex nagħmlu b'kull rispett. Mela, em, jien naħseb il-Milan ġabuh, jiena naqbel miegħek perfettament, Roberto. Daw mamlux kif għamlu r-Roma meta ġiet Dzeko, mamlux kif għamlu r-Roma meta ġabu ċerti players erħilu fallewla me players ir-Roma wkoll. Imma ta' 39 sena inti u da perswas li mandux ftit paga, kont iktar ninvesti, iġġibu bħala jkun uomo d'immaġine, u ma nafx immaġina jeswax da mandu xej ma biex ma Milan, da mux Maldini. Nemmen li jene ma kienieċ mossa tajba, biss il-Milan ħadu l-Allegri. Jiena nejt Jien ma qbilx mill-ewwel ma qbilx jien li ħaduh. Jiena nemmen ħaġa forsi għandi żball jien intom it-tnejn ikbar minni lkom issegwu l-futbol iktar minni, forsi di mux Roberto jaf. kwistjoni. Le, jiena nemmen ħaġa Karl, la once coach spiċċa jien ma jerġax jiġi mal-istess tim. Dik kif nifhimha jien, jekk tara l-istorja tal-passat, x'ġara meta ġi Sakki lura mal-Milan fin-96, il-Milan spiċċaw ġew id-disa post fi żmien Berlusconi. Rajna wkoll meta Allegri mal-lura mal-Juventus ma kienx l-istess Allegri. Mela, Ħanejlek ġud, Karl, jekk nista' ngħaddi kumment. ija, mux problema. Jien tanqot super fortes peress illum qed immexxi l-programm jien u naħseb kieku kellu jidħol ukoll issa s-Sur Antonell l-loba ormai kważi dentro, erħilu bħalissa njafx run ta' barra ħariġli. Nixtiequ kieku jiena qatt magħna u kol fid-diskussjoni jekk jista' għaliex nixtieq fuq Roma ma nitkellimx onestament minħabba l-fatt li qed immexxi l-programm jiena nemmen li ħajkun hemm opportunità fejn nitkellem fuq it-tim tiegħi għal fatt il-nasana sieħa kallarit. Plus ukoll, irrid infakkar ukoll li aħna jekk alla jrid ħanerġgħu niltaqgħu mal-viewers tagħna. Markus Turam, Karl, Markus Turam, 4-0 u nistgħu ngħidu Għal-Buda. illi l-logħba l-Inter konkluduha wara 61 minuta lob daqqa ta' ras ta' Markus Turam, doppjetta Tikos, la kontu qed issemmuha iktar punti għalija fil-Fantacalcio wkoll, Inter 4, Torino xejn u Karl tista' tkompli diskussjoni. Mhux tkellem xi affarijiet żejt għal żewġ istituzzjonijiet għal Torino ta' Meze u Abu Klali jidħlu minflok Vlasic u Ilkan. Biss Xorta fadallek biex tilħaqni fil-Fantacalcio, ġifieri doċ tajjeb ta' issa ġifieri. l-klassifika noħorġu għada fil-ħodu. Inter Torino xejn Però, fidejkom. on a side note, ġifieri proset lill-Inter għax qed jagħmlu wirja tajba, però sorprendenti il-faqar ta' wirja li qed jagħti Torino l-lejla, ġifieri stennejt ħafna u ħafna u ħafna ħjar, speċjalment anke wara li ħadu l-Baroni bħala coach, imma l-lejla Torino veru għandhom faqar kbir ta' wirja li qed jagħtu, ġifieri naħseb dit-tip ta' wirja Torino ħaj spiċċaw wet mit-timieti ġiet relegazzjoni. Mela,
fuq ħaġa oħra kal minuta Idħol iva fil-fatt koħanajt il-Roberto jek joġbok biex tidħol ftit inti. Ejden nafti ġo. Mexxi. kemm ngħid minuta biss fuq dak li għandu x'aqsam ma' transfer marker jidher li Milan qalqu il-Konrad Harder, l-attakkant Danis Konrad Harder. Jidher li qalqu fuq l-attakkant li verament hemm bżonn fit-tim Ma bħalissa. Joseph, la semmej dal-punt. Minu da ħarder? Minu? Harder huwa attakkant Danis. Fej skurja da? Fej semma da ħarder? Fej? Anta z-zeba. Fej? Le semma Ħansaqsik mistoqsija. Qabel ħareċ jumejn ilu fil-sport media set. Kont taf bih dal-attakkant inti? definitivament il-le. Iġviri, Boniface. Le nifhem il-punt. Boniface. Boniface Oħra. kienet tkun Boniface kun midja kbira, ma Le, ma ġibx biex tara. attakkant illi għadu kemm kienet Ismani. 14 minn inġeri. Ismani, biex tara f'liema livell waslet is-soċjetà AC Milan ta' iġġib player li da is-Saudi Arabja ma żammewx wara li għamel il-medical. Taħli l-ħin tagħmel negozjati ma' Bayer Leverkusen, rajt biex iġġibu miegħek. Tagħmillu l-medical, iġġibu Milan, u mbagħad tinduna li da bil-Malti infotti ħalli ma nużax kelma oħra. Ma l-Sporting Lisbon kien da Harder. Rajt, imma kull rispett ta' ġviri, da Harder, suppost li Sporting Lisbon ħaduh bħala replacement ta' Gyökeres. Biex da ħajħalluh jitlaq mill-ewwel, sinjal li mhux replacement ta' Gyökeres, sinjal li huwa imbarazz, kull rispett. Rajt ara Gyökeres kemm damu għaddejjin biex iħalluh jitlaq. Sajf sħiħa għamel jittallab da biex jitlaq, imma da Harder mill-ewwel kif ċempiltulhom iwa mela jew ħoduh issa stess. Rajt, Le kienu ħajoħduh tim Franċiż kienu ħajoħduh il-Lejon u Milan ħatfuh fl-aħħar. taf min kien ħajjihdu, ir-Ren, tim ta' nofs Ir-Ren mhux il-klassifika, il-Lejon. tim ta' Ir-Ren nofs mhux il-Lejon. il-klassifika fi Franza, da, mhux qed nitkellmu Mela. l-Ingilterra, fi Franza, u issa Ħaj, ħajmur juri. mal-Milan. Ara x'livell ta' Prosit, ta' Roberto. scouting għandhom. Din. Le, m'għandhomx livell il-verità l-Milan, is-soċjetà tal-Milan għamlet l-ikbar suwiċidju sportiv kelma nobgħod nuża minn mindu neħħiet il-Paolo Maldini mis-soċjetà. Hemmhekk il-Milan għamlet suwiċidju sportiv. Anka di li fis-sajf neħħejna r-Reinders u Teo Hernandez. Le, Ma qbilt smani, trade. imma żomm waħda. Rangers, all right, neħħew għax il-Manchester City offrew 70 miljun. U jekk il-plejer jgħidlek jiena qed imur ma' Manchester City, illum il-plejers jikmandaw, jista' mhux ikollu kuntratt ta' xar snin, għax jekk il-plejer jgħidlek jiena rrid nitlaq jitlaq. Ma naħsibx li għax li rrid jitlaq u Roberto ta' naħseb Le, tal-ġeluħ jitlaq. rrid jitlaq Naħseb jien. mal-Manchester City żgur rrid imur, żgur. Teo Hernandez hija kwistjoni differenti, l-aħħar sena kuntratt, il-polemiċi li kellu l-istaġun li għadda, karattru naqra splussiv, so and so on. Ġifieri hemm ħafna affarijiet. Nista' għaddik kumment żgħirina, qed pjaċin nisma'kom ġifier qed nara Roberto qed jagħmel analiżi tajba ħafna. Sfortunatament hija ħasra li tara l-Milan, jien mhux għax il-Milan mhux it-tim tiegħu mhux pjaċir noqgħod nara jitlef, għax jiena għalija bil-Milan pjaċir konni narhom, speċjalment kellek il-Milan ta' Sakki, il-Milan ta' Kapello affarijiet minħobb il-futbol. Murġibu dak iż-żmien. Forsi ġeġi, biss qed li mustar nitkellem fuq ir-Roma, imma ħaniħu spunt minn Roberto, ġast ġi sentenzi u hekk. Jiena għalhekk nemmen fir-Roma, speċjalment fil-proprjetarji ġodda, għalfej. Inħabba l-fatt li ir-Roma kellek toqgħod tinnota kemm milhom li ġew dan niswan. Ġiet tazza Ewropea, issa tazza tal-birra imma ġiet. Fajna l-oħra, fl-opinjoni tiegħi li seta ġiet Ruma u ġiet misruqa u kieku kienu jinbidlu ċerti affarijiet għax kienet fisser kwalifikazzjoni fiċ-Champions League, trid tqis li kien hemm il-fair play finanzjarju fuq Roma imma in the meantime. Dejjem ġej xi ħadd pereżempju s-sena l-oħra ġibna l-Kone, ġibna l-Dovbik. Issa imur tajjeb jew le dik hija xamaluqa konna qed nitkellmu fuqha flimkien ma' Renato. Imma at least hemm daqsxejn storja, pereżempju Dovbik kien il-kapo kannoniere tal-Liga Spanjola. Ħanejlek Karl,
Issa Le, ħobna madniex, Ismani, kienu ġufdan, kemm nara Jimenez, dal-punt, please. eh, Madniex kif qabel kien fi żmien meta kont tifel jiena, l-istra dak l-aqwa plejer tad-dinja Maradona, pum, minn Spanja ġi Napli. Platini mal-Juventus. Qed tifhmuni x'qed ngħid, dak iż-żmien spiċċa. Van Basten. U ħajibqa' hekk dak iż-żmien sakemm it-timiet il-kbar Italjani ma jkollhom il-ground tagħhom. Għax dik Italjani ġabuha self-inflicted. Il-Juventus bit-tepu bil-ħażin għandhom il-ground tagħhom, Ruma ilhom jibku għal-ground 13 il-sena misħuta. Tlet għalfej Ruma ma nbeniex il-ground. Għalfej tal-Juventus inbena mal-ewwel il-ground. Għalfej Milan qed ituhom it-terturi biex jibnu l-ground. Għalfej, għalfej. Għax kollox politika, Karlu. Italjani li jgħidu mija kulpa. Mija kulpa qabel ħatmur tara l-World Cup niftakarni inti żgħir. Dawel ħaġa kon nixi. Flok fil-World Cup tat-Taljani kont gawdih kważi World Cup sieħa. Tal-Ingliżi le, x'ġara t-Taljani. Italjani bdew b'Kalċopoli u l-awlem u ħasru kollox. Fej qabel kien tim il-lig Taljan kien li kollok timiet li tajbin u anke jmorru fl-Ewropa u jirku fl-Ewropa, kellek il-Milan, l-istess Juventus, l-istess Inter, il-Roma kemm kienu jagħmlu ħossu koll. Illum it-Taljan spiċċaw, imma jridu jgħidu mea kulpa, mea kulpa. First of all mhux jagħtu ċans tiżżar kif mhux jagħtu ċans aħna l-Maltin. Tu, l-introjtu ja kollox. Issa jekk daw l-introjtu mhux se jgħadu jagħtu kasu, ħebqgħu allaċċati mal-komuni, qed naraw x'qed jieħdu, World Cup wara World Cup fil-Italjani favoriti biex jedbu, fil-li mhux jitlu di kriżi kbira. Imma ħaħani għalik ġus, ħadd kompli inti. Le, li kont qed ngħidlek huwa issa eżempju Jimenez. Għax kultant iġġib plejer ma kaxxa magħluqa Jimenez mal-Feyenoord. Kien jiskudak let go fis-sena. Ġie mal-Milan x'għamel, kważi spiċċa nqatel. Imma Allura, imma l-Olanda kien jilab. m'għandux jaqsam Karl imma tknejjok let goal. Rangers ukoll l-Olanda kien jilab u qabad mal-ewwel. X'in il-ħaġa? Hemm xi ħaġa li hemm il-pressure fid-dressing room. Dik hija l-verità. I'm sorry, ma tistax il-sibt u d-ditbin il-fruħ home ma klifx mar-Roma jew mal-Juventus jew man-Napoli jew mal-Inter għax kieku tgħid forsi ħabtejt ma tim tal-level tiegħek, ma tmux tiklef ma tim li għadu kemm tiela fġieħ il-bambin ta' u għamilna faka poħra, istoġ ta' għamlat faka poħra, ma naħħejna il-Lokafur. Weġġa leja u ma kenniex replacement tal-ja flok leja u labna l-Pulisic fuq id-naħa tiegħu. Ma tistax ma tneħħix ma tneħħi plejer meta m'għandekx il-replacement tiegħu. Dil-ġimgħa ta' Boniface. Kulħadd kif raħad ġibna l-Boniface meta dan imweġġa' il-kub teħa ta' mqatta wara operazzjoni. Għamel xarejn barra. Sorry, issa jew qed imexxi Tarja u nkellem xi ħadd ieħor qed imexxi wara jekk li mhux ħadd li Tarja jaħdem. Għax meta Tarja kien mal-Lazio jagħmel ġewġ akkwisti tajbin. Skużani Joseph, Johan Ange Bonni, go fid-debut tiegħu ma' Nerazzurri Inter 5 Torino xejn. Rigali għol mid-difiża Granata li minnu il-Franċiż Sparma japprofitta u jiskurja l-ewwel gol tiegħu bil-flok iswed u blu. Inter 5 Torino xejn tistgħu tkomplu bid-diskussjoni għal dawn l-aħħar 10 minuti li għatfadal. Mela. Inti mela. Roberto, ħanaddu għad-domanda li jmiss. Il-Champions Napoli din is-sena temmel li jkunu kol protagonisti fl-Europa? Quick questions. Għandi dubi kbar. Għandek dubju dar gbar u inti x'taħseb Magri? Naħseb fl-Italja jerġgħu jkunu hemm naħseb fl-Ewropa naħseb naqa' diffiċli jfimni. Mela. Inti tiġa kont ħatlef ħafna fija di Roberto, ħanerġa' nerġa' bik Joseph. Min taħseb li ser ikunu s-sorpriżi u d-diżappunti ta' dan l-istaġun? Onestament, naħseb jiena mhux it-tim tiegħek kan naħseb Roma għamlet qabża f'kull imkien kemm anka coach, kemm anka kwisti ġifieri qed nistenna li Roma ħadd iġġed sew għal top 4. Naħseb dis-sena mit-tim tiegħi fimni Milan forsi Vjera għadu naqa' kmieni, però naħseb jekk ma nirranġawx. Jiena naħseb jekk ma nġewx 3 punti nhar il-ġimgħa ġej kontra Lecce, naħseb nistgħu ninsew kollox u jiena onestament ħankun onest stennejt il-linju ħullik wara li l-sena kull mandi logħba fil-ġimgħa
Ġifieri jiena li jekk ma niġix mal-ewwel tlieta Ġus, għalija ma għankun onesti, jittu għan tal-Cremonese ġibin għanejdlek, jek jiprofa ħelfej darbohra ma minx jħore. tal-li ma t-tieni wieħed. Mela. Tarrab, imma ħanejlek Karl, imma ħanejlek waħda, all right, pero l-istess, id-darbtej l-iskurja u l-Cremonese. ħal, Weħedhom l-ewwel wieħed qola bir-ras waħdu ħadd ma żamm, u t-tieni wieħed l-istess. Issa forsi vera merra bux ta' u laqtu Kar, tajjeb, pero bir-rispett kollu il-go ġie. U ma timek, u aħna tfallina ħafna ċans, ma tistax falli dawk il-ċansis kollha laqqas ta' kar, kammondu ejja. Għajdilom. jien ma naqbilx miegħek tal jekk jippruvaħ darba oħra ma jagħmilx għax ġetti darba li jagħmilhom lil-Milan dak kien skwija l-istess go identiku meta kien jilab mas-Salernitana. Mala, Ġifiri ġamela darboħra u coach kellhom il-Nikola u koll is-Salernitana, ġifiri history repeats itself. U l-istess lasta u l-istess rovesċata u kollox. Ġifiri ma milix darba u daqsek, imma anyways. Jina ħanejlek, jina anka dik ġus, jina tux għalija, pero soċjetà, allegri. Pero l-players għatman semmuhom, il-players jidir fuq responsabilta. Alright, mela fil-li jirbaħtu mal-Liverpool friendly u tiġa għamiltu l-lik ta'kom u xtimanna u ħankissru l-kulħat u bla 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 bla. Unbat tiġu hom mal-Cremonese jena l-ewwel għatmet taddi Roberto imma tisma' l-kummenti. il-friendlis għatma tajt kasom, jien ħankun onest. Tisma' Hemm l-kummenti differenza. fuq Facebook u anka l-kummenti tal-ġurnalisti, il-lust jiex mandom il-Milan ta' werba l-Liverpool. Fimt, ġo friendly, sewa. Mbagħad tiġi l-ewwel logħba tal-lik mal-Cremonese fej suppost il-livell ta' motivazzjoni huwa lik tal-lik u noli għax l-ewwel logħba tal-lik u titlef nejbwiet u ta' dik il-wirja. Ġifieri il-players jidirfgħu tagħhom ukoll mhux il-coach biss. jew Pero is-soċjetà ħanejklek, biss. pero mbagħad oħra, pero I'm sorry Roberto f'dal każ 65% tat-tort Allegri kien darba ma Ija. mhux naqla ma naqlax l-Estupinja biex indaħħal il-Jimenez meta Estupinja l-iktar wieħed fast li jirġema l-linja li għamel l-azzjoni mmur naqlaw fit-tin ħafna ta' maġġalu Imma xejn. ħanejdek ġus. Issa ħanitkellem mill-aspett ta' coach, right jiena. Allegri qed jerġa' jirrepeti l-iżball li jagħmel mal-Juventus. X'inhu l-iżball li jagħmel mal-Juventus? Tiftakru meta l-Juventus ħadu l-Di Marija u l-Chiesa? Tiftakru meta da beda jilabhom strikers biex jilab bi-3-5-2? U ma bidix jieħu kwart tal-potenzjal ta' Di Marija? L-istess ħaġa jagħmel mal-Milan tilab bi-3-5-2? Pulisic mhuwiex striker pur rispett. Alright. Leaw mhuwiex striker għalkemm fil-friendlies bida jiskurja, però Leaw mhuwiex striker. Alright. Ġifieri, hemmhekk għandu t-tort Allegri, però mbagħad tifhimniex ħażin, jiena qabel il-logħba Allegri smajtu jgħid li s-soċjetà ħadmet tajjeb fit-transfer market. Issek għalek biex jalaq il-ġurnalisti ma nafx. Però jien, jekk daw ġabulu l-Modric, għax kien tiġa ftehmu ma' Modric qabel ftehmu ma' Allegri, da Allegri ideħ marbutin li jrid jilabu l-Modric għax da mhux jaqgħdu jħallsulu l-paga biex jisaħħan il-banku joqgħod bil-qiegħda. Tinsewx da ġabu l-Modric biex is-supporters jixtru l-flok tiegħu, ħajamlu l-merchandising biex iġibu sponsors ġodda. Alright, nafu kif taħdem is-sistema. Ġifieri, ġaxari kemm domtu tiġrulu waraħ biex jiġi magħkom. Ġimgħa twal u kemm hu plejer tajjeb u fenomeno u sejrin u aħjar minn Deka Taler u qisu Reinders bil-qiegħda baqa'. Trid tagħtina ċans Roberto wkoll imma fimni. Mela nagħti ċans. Modric kemm trenja mal-Milan? Kull ma ġiġ, Kemm kull ma trenja ilu mal-Milan ġemgħu nofs ilu jaxari, Modric ġi fil-bidu, Modric ġi fl-Ulju U fil-bidu. ġi fil-bidu xi żballa. Fil-bidu ġi Modric, Ma ġiex fil-bidu Modric għandek żball. Biss Modric lab il-World Cup mar-Real Madrid. Wara kellu 3 ġimgħat mistrieħ vaganza. U mbagħad ġi mal-Milan ġimgħatejn ilu. X'intajt? Inti segwihom il-Milan jew le? ma naħsibx Roberto ta' Mela mmur iċċekkja u tkun taf kemm ilu hemm Modric. Alright, u tilagħbu mill-bidu. Modric kemm il-friendly lab? Għidli kemm il-friendly lab mal-Milan Modric. lab mal-bar il-ġimgħa li għaddiet u lab xi Dik oħra. l-ewwel logħba li lab Modric mal-Bari biex tara kemm m'għamilx il-preseason mal-Milan. Alright, għax għandu l-pressure Allegri biex jilabu għalhekk. Għax huwa Modric. U le, Mela, għax tiġa bdejna bil-ħasla u bil-xruttar. Sibta dmib sal-lejla, magri u sibni dem preparat. ċajta parti, għawek aħna isna familja, Le, u ma mhux hekk. isnix isna familja,
Ma wasalniex għal 103 Ma Karl, Karl, programmi. aħna l-programm jismu botta u risposta, għalek, kum. Le, Oh, tgħidlek, fi karċier. In the meantime, 14 July 2025. Ġi, għet nsib bissa qoddimi. Meta ġi uffiċjalment, mux meta mar Concerts I pre-season. signing 1 year contract option for additional year. Meta firma Mela. l-kontrat, ma mux meta mar ma jitrenjet najdi, meta jitrenjet. Magri. domanda li għax Roberto għalenna ħafna fuqa. Min taħseb li ħatkun id-dizappunt għalik bħala skwadra din is-sena? Lazio, nemmen li Lazio naħseb mamlux first of all kif qatta jep Roberto mamlux dawk l-akwisti li għamlu timiet oħrajn. Naħseb Lecce jilabu wkoll. Parma naħseb l-istess ħaġa, ġifiri naħseb dawk huma tliet timiet, però onestament minn kif rajna Como jidher li forsi qed nara kbir, però naħseb li Como mhux Champions League naħseb post l-Ewropa jekk ma jiġux nemmel li joqorbu. All right, mela, u rebbiħa l-Scudetto, Joseph, wieħed. Bejn Napoli u Inter naħseb. Le, wieħed. Napoli. Roberto? Inter. Mela, Ismani, fil-verità, Karl, fil-verità għadu naqak mini biex tejta ġifiri, għax dak l-ewwel logħba jista' jiġri kollox, jekk ismani ħammur is-sena l-oħra jekk kulħadd is-sena l-oħra Champions kienu Napoli. L-ewwel logħba kienu ġew umiljati tlieta b'xejn mal-Verona f'San Paolo. Ġifieri għadu kmieni biex tejta issa. ma nispera minn tixtieq tagħmel li wara li tliftu intom mal-Cremonese toħroġ li b'xi sorpriża tgħid il-Milan Champions ta' Le, ma nistax għax efemni, tibatni għal-karta rosa l-lejla. Le, asmani, għadu kmieni biex tgħid fil-verità minn ħajkun iċ-champion u Mela, jiena ċajta naħseb f'Jannar konna indikazzjoni Nixtieq, jisu. mela, il-ħin bħal dejjem ma jistenna ħadd. Nixtieq nibda billi ngħid grazzi lil Roberto, Joseph Antonello tal-interventi tagħkom matul il-programm u grazzi wkoll l-sponsors tagħna li mingħajr dawn il-programmi ma jsirux. Infakru wkoll li minn hawn ftit ieħor dan il-programm se jsibuh fuq l-istazzjoni uffiċjali tagħna fuq YouTube. Għal daqstant inħeġġukom biex tafsu subscribe ħalli ma titilfux xejn mill-kontenut li noħorġu fuq il-paġni tagħna. L-appuntament tagħna għal metu. Appuntament tagħna se jkun għal l-ħamis li ġej fis-7 ta' flaxija fejn jien, Joseph u Roberto se jkunu qed nippreżentaw il-programm il-ġdid tagħna it-bassir fil-waqt li fid-9 ta' flaxija għal din il-ġimgħa ħanaraw lil Antonello Bela u Wayne Mikallef jkunu qed jirratornaw fuq il-programm Formula Predictor. Sakemm niltaqgħu magħkom nerġgħu nirringrazzjakom tal-li għaddejtu f'dan moment tagħna, ħappjaċir il-lejla wkoll kienu fl-ewwel parti kellna lil Mark u lil-ħabib tagħna ta' stiema kemm nieħu pjaċir li meta nippreżenta l-programm dejjem qed nagħmel ħbib ġodda jien laxqa tiegħi u l-koll ħadd hawn mandu biex jieħu għalih qegħdin hawn nikkummentaw flok qegħdin fuq każin imma qegħdin fuq YouTube channel. Nixtieq nirringrazzja ma bla ma nħalli l-ħadd barra nixtieq nirringrazzja llum mod speċjali lill-editur tal-li afdal il-programm fideh u fuq kollox fl-aħħar mhux inqas nirringrazzja lilek Iva li inti qed tissegwina ta' kull nhar ta' ġimgħa bil-programm Botta u Risposta u programmi oħra li joħorġu mill-Kamra Sportiva. Inselmilkom u jekk alla jrid narakom il-ħamis li ġej jiena Joseph u Roberto bil-programm id-bassir għat-tielet edizzjoni tiegħu u mbagħad ikomplu bil-Formula One Predictor id-direttur u Mikallef. Illum se ngħidilkom notte